Rittjaq bis minn nofs. Sorry jett nuzad għal-krim għof, imma ma jistax ikun iktar il-daħqun nizbina. Dikjarazzjoni ċara mill-professur Andru Azzopardi b'reazzjoni għal dak li qed iseħħ fil-ħabs ta' Kordin fl-aħħar xhur. Azzopardi jikkommenta wkoll dwar il-fatt li l-Ministru Byron Camilleri ħatar bord ta' inkjesta biex jevalwa dak li għaddej fil-ħabs. Għandu jitneħħilu tad-diskasteru immedjatament għaliex issa huwa politikament liable. Jiġifieri huwa parti mid-diffikultà. Il-professur Azzopardi qal li sakemm issir l-inkjesta anke d-direttur tal-ħabs Alex Dalli għandu jwarrab mill-pożizzjoni tiegħu u insista li din l-inkjesta ma kellix issir issa u ma kellix issir mill-Ministru. Il-Ministru tilef kull kredibilità fuq kull kredibilità politika fejn jidħol il-ħabs. Jiġifieri madux jista' m'għandux moral grounds għal fejn jitkellem fuq il-ħabs issa dak spiċċa għaliex. Għaliex il-Ministru dejjem għallinja ruħu ma d-deċizjoniet kollha u ma s-sitwazzjoniet kollha li jisiru fil-ħabs. U allura awtomatikament irid jisir parti mill-inkjesta u mit-tiftix li rid jisir mill-inkjesta. Mela u jisir suġġett ukoll għall-inkjesta dina serja. Il-professur Azzopardi saqsa kif din l-inkjesta tista' titlesta fi żmien xarejn meta wieħed iħares il-problemi kollha li hemm fil-ħabs. Huwa qal li s-sitwazzjoni hija waħda tal-biki fejn il-priġunieri qed jispiċċaw vittmi ta' din is-sistema li ħakmet din il-faċilità. Situazzjoni tal-biki li qatt ma rajna u hemm il-fatti ta' nies li jmutu ta' dak li nstabet mill-awtorità xandir meta aħna qbad nihom jagħmlu l-propaganda Peppi Azzopardi u jien biex jippruvaw ibellgħu u jitmejlu bin-nies ara kemm kienna raġun. Il-reċidiviżmu għoli iktar minn 66% jekk tkun familjari iktar minn 70%. Attentati ta' suwiċidji, inquiries li ma nkunux nafu xħarġu minnhom, nies li spiċċaw l-isptar u ma nafux għalfejn spiċċaw l-isptar u allura propju hija sitwazzjoni li hija mhux tenable iktar. U qudiem din is-sitwazzjoni skitt totali mid-direttur tal-ħabs bil-Prim-Ministru Robert Abela jgħid li għandu fiduċja sħiħa fil-mod ta' kif Alex Dalli qed imexxi l-ħabs ta' Kordin. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Il-ħabs qed ifalli. Qed ifalli għaliex il-missjoni tiegħu hija ta' ribilitazzjoni u mhix. Għaliex mhux biss qed jarġa' jħalli iktar vittmi, il-ħabs qed jipproduċi nies illi qed iġagħlu aktar ikun aktar vittmi fis-soċjetà meta ifalli kompletament. U t-tieni ħaġa, anke l-ħabsin fihom infushom qed isiru vittmi. Andru Azzopardi qal li huwa importanti li din l-inkjesta tkun ippreżentata lill-pubbliku għax jekk dan ma jsirx ma jkollha ebda kredibilità.